Il-pressjoni biex Adrian Delia jitlob vot ta' fiduċja fit-tmexxija tiegħu komplet tikber mal-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi ngħaqad l-eks Ministru Nazzjonalista Joe Borg. F'artiklu f'The Sunday Times, Borg saħaq li Delia għandu jitlob vot ta' fiduċja fl-interess tal-Partit Nazzjonalista u dan saħqu l-għada li Delia irrifjuta t-talba li saritlu. Kemm il-darba Delia jitlef dan il-vot ta' fiduċja, allura huwa għandu jsir kap caretaker u jiskatta l-proċess biex jintgħażel kap ġdid, saħaq Joe Borg li mal-ewwel bat sinjal li Delia ma ċandu postu fil-Partit Nazzjonalista. B'hekk biss nistgħu nimxu l-qudiem ta' xifhem Joe Borg li kien imexxi l-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista fi żmien li l-Kumitat dwar l-imġiba xierqa u etika iċċensura lil kap Nazzjonalista dwar allegazzjonijiet ta' flus li ġejjin mill-prostituzzjoni. Joe Borg li taħt Delia ma baqax imexxi l-Kummissjoni Elettorali irrimarka li teżisti qasma kbira fil-partit ta' Delia. Ninsab ċert li dawk li s-soltu jivvotaw lil Partit Nazzjonalista m'għamlux dan u nqatgħu mill-partit minħabba l-fatt tal-firda, kiteb Joe Borg. Delia ma jistax jibqa' għaddej qisu xejn mhu xejn, żied jgħid Joe Borg. Din l-istess kwotazzjoni użaħħa Richard Kakija Caruana, l-eks ambaxxatur u konsulent f'dat ferm minn Edifen Academy u Lawrence Gonzi. F'mossa li turi kemm l-establishment nazzjonalista mhux biss reġa' tfaċċa imma għadu hemm, Kakija Caruana kompla jitfa' l-pressjoni fuq it-tmexxija ta' Delia u qal li quddiem din it-telfa kbira li ġarrab il-Partit Nazzjonalista jeħtieġ soluzzjonijiet immedjati. It-Times ħadet ukoll il-kummenti tal-eks editur tagħha Lawrence Grech magħruf għall-appoġġ li dejjem ta' lill-Partit Nazzjonalista. Qal li Delia għandu jirreżenja wara li ġarrab l-akbar telf elettorali sa mill-1951. U attakka wkoll is-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley meta prova jbenġel ir-riżultat elettorali tas-Sibt li għadda. Qal il-ġustifikazzjoni li semma t-telf elettorali kienu patetiċi u insulta l-intelligenza tal-votanti nazzjonalisti. Qal li Delia għandu żewġ għażliet, jew jirriżenja jew jitlob vot ta' fiduċja u jirriżenja xorta jekk dan ma jkunx konvinċenti. Min-naħa tiegħu l-eks Ministru Nazzjonalista Michael Falzon qal li l-Partit Nazzjonalista taħabbat wiċċu ma' dilemma, qal li f'każ li Adrian Delia jitneħħa minn kap se tiżdied ir-rabja mill-eruq li ħatruh kap tal-partit. Fl-istess waqt qal jekk Delia jżomm postu ikun ifisser aktar rabja fost dawk li ħadmu bla qiegħda kontrih u tilfu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.